Dik li kienet perċezzjoni issa saret tort tal-festi. Il-famuż kumment tal-Ministru tal-Infrastruttura Arun Farrugia li t-traffiku qed jinħoloq minħabba l-festi għanqal bosta reazzjonijiet fost numru kbir ta' sewwieqa li ta' kuljum jispiċċaw imwaħla fit-traffiku. Għalkemm il-Ministru Clifton Grima spiċċa għalinna li l-Ministru Sieħbu ittieħed barra mill-kuntest. Il-Ministru kollega tiegħek weħħel fil-festi. Taqbel miegħu inti? Jiena naħseb li l-kumment li tal-kollega ġie meħud barra mill-kuntest tiegħu. Imma jkun toroq magħluqin, inti tinsiex Ministru tat Transport Malta jiġu qudiemna applikazzjonijiet kuljum fis-sajf minħabba l-festi li jkun hawn. Għax jekk wieħed jara l-filmat kollu żgur ma kienx qed jipprova jagħti dan. Għax referenza li l-festi tikkawżaw traffiku. Li nista' ngħid huwa li ta' kuljum u kif nagħmel jiena peress li jagħmlu kollegi tiegħi niltaqgħu ma' nies li jaħdmu b'mod ġenwin għall-festi tagħna. Iżda mbagħad meta rġajna staqsejnieh jekk jaqbilx ma' dak li qal il-Ministru tal-Infrastruttura bħal donnu reġa' darlu u għażel li ma jweġibx. Ma taqbilx ma' dak li qal il-Ministru? Nirringrazzjak. Bil-Ministru Clifton Grima imbagħad spiċċa jammetti li hemm bżonn li jinstabu soluzzjonijiet. X'qed jikkawża traffiku f'pajjiżna? Ovvjament wieħed irid jinduna u jara fil-fatt li għandek diversi fatturi li huma propju marbuta mal-kwistjoni ta' traffiku u menu f'partijiet partikolari tal-pajjiż li huma magħrufa li propju ikollok konkurrenza kbira ta' sewwieqa u allura f'ċertu ħinijiet ikollok ammont ta' korzi li jimxu hemmhekk, allura naħseb li l-iktar punt importanti huwa illi kulħadd ipoġġi bil-qiegħda jara x'inhi s-sitwazzjoni reali u qed jimxi minn hemmhekk. Staqsejna wkoll il-Ministru Owen Bonnici dwar dak li skontu qed jikkawża dan it-traffiku kollu f'pajjiżna. Bl-uniku tweġiba li tagħna tkun li l-Gvern se jkompli jinvesti fil-waqt li ma ta' ebda soluzzjoni konkreta. Kommessa li nkomplu ninvestu f'dan is-settur biex ix-xogħol tajjeb li sar fl-aħħar snin jkompli jimxi l qudiem. U minkejja li fl-aħħar snin is-sewwieqa Maltin u Awċin qattaw iktar sigħat fit-traffiku minn qatt qabel minħabba numru ta' fatturi fosthom toroq maqluwa, toroq magħluqa u devjazzjonijiet tista' tgħid ftit kantunieri, jidher li s-sitwazzjoni mhux se titjib malajr hekk kif il-Gvern huwa kommess li fis-sentejn li ġejjin jaqla 2 minn kull 3 toroq li għandna f'pajjiżna.